Meta mhix qed taqra jew tgħallem dwar il-filosofija, il-feminiżmu jew l-etika fl-edukazzjoni, Simone Galea tkun qed tħażżes xi versi għal kbar jew tikteb xi ktieb għat-tfal. Tkellimna ma' Simone dwar is-sena tal-kitba u l-proċess kreattiv li segwi. Il-kotba tiegħi huma, jekk tista' tiddeskrivihom, jinvolvu dejjem jitrattaw il-kotba li pubblikajt relazzjoni ma' dik fil-filosofija li nsejħula l-relazzjoni mal-ieħor jew mal-oħra. Iż-żewġ kotba tiegħi qed nirreferi għal ktieb tal-poeżija xi Drabi Mqar Persuna u l-ktieb ieħor ta' tfal il-Metamorfesi tal-Mamà, it-tnejn li trattaw kif aħna relazzjonijiet li għandna mal-oħrajn. It-tnejn huma ispirati minn hekk. U allura iwaħħdu l-estetiku mal-etiku. Li tispirani l-letteratura jispirawni ħafna affarijiet, imma li tispirani hija biex nikteb hija li dak li nkun esperjenzajt jien insarfu f'lingwa, imma lingwa li mhix diretta, imma lingwa li hija metaforika fejn ħadd ieħor jista' isarraf fit-tifsir tiegħu hu stess minn dak li jkun qed jinkiteb. Il-proċess tal-kitba hu wieħed diffiċli tiddiskrivih. Meta naħseb dwar il-kitba, naħseb dwar f'mumenti partikolari fejn inti tħoss ix-xewqa li dak li qed taħseb jew dak li qed tħoss inti ssarfu f'lingwa partikolari biex tgħaddi għal ħaddieħor. Imma meta qed tagħmel hekk ma jfissirx li inti dik il-lingwa tkun qed tikkostrinġiha, imma qed tuża b'mod miftuħ ħafna biex dak li min qed jaqra u dak li qed jaqra ikun jista' joħroġ bl-idea tiegħu, bl-interpretazzjonijiet tiegħu, eċetera. Ma nistax ma nammettix li fil-kitba ta' tfal kelli skop li nagħllem iva. Għaliex fil-ktieb Il-Metamorfesi tal-Mamà l-idea kienet li inġel li tfal jimmaġinaw lilhom innifishom kieku il-mama tagħhom pereżempju tinbidel f'annimal partikolari. Mhux se ngħid x'inhu ħalli dak li jkun jaqra l-ktieb, imma l-iskop huwa li anqal l-immaġinazzjoni ta' tfal biex jaħsbu kif jitrattaw lil dak l-annimal kieku kienet il-mama tagħhom. Il-kitba toffri ħafna sfidi, toffri ħafna sodisfazzjonijiet. L-isfidi għalija partikolari hija l-ħin. F'pajjiżna rari jew m'hawnx ħafna nies li x-xogħol tagħhom huwa strettament il-kitba, naħseb ma' ħadd li ġifieri x-xogħol tiegħu ewlieni hija l-kitba letterarja minħabba diversi raġunijiet. Is-sodisfazzjonijiet huma ħafna għax inti meta inti qed tikteb l-ispirazzjoni għall-inqas fil-każ tiegħi hija r-relazzjoni għandek ma' nies oħrajn. Imma l-kitba iġġedded dawk ir-relazzjonijiet b'tali mod li inti tibda tiltaqa' ma' nies li jgħidulek x'ħassew jew x'ħasbu meta qraw l-affarijiet tiegħek. Mhux ħasbu dwar il-kitba tiegħek, imma x'ħasbu meta huma qegħdin jaqraw ċerti affarijiet u x'ħasbu dwar dak li nkun qed jinkiteb. Ġurnata l-baħar titratta dwar laqgħa li jiena kelli ma' nisa partikolari. L-aħħar darba li mort nawm, il-mewġ laqani bil-ħlewwa. Tajt laqgħahom hekk lin-nisa li qrajt li marru jgħumu għall-aħħar darba. Komplejt nistinka l-barra, komplejt nimbotta. Jekk ngħejja, hemm dgħajsa toħodni. Lura fix-xatt rajt l-umbrella li kennewni. Is-siġġijiet komdi li striħajt fuqhom f'waqtiet imwera. Komplejt, iċ-ċafċifa, ix-xemx, iż-żiffa. Riflessi ta' kuluri jgħajtu, il-bies ta' nisa Afrikani, id-dajjes tagħhom marqin fil-font. Ftit l-uċuħ tagħhom talgħu jixirfuli u qdift malajr bit-tama li naħrabhom. U aktar bdew jixirfu ċari li jien kont nafhom u huma jgħiduli mur lura,
mur lura. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.